Matul din l-aħħar ġimgħa l-poplu Malti kellu l-opportunità sabiex jixtar l-ewwel riżultati tal-elezzjoni ġenerali. Kienu bosta li fil-fatt argumentaw li l-fazzjoni tal-Blue Heroes fil-Partit Nazzjonalista ingħatat daqqa ta' ħarta mill-elettorat, b'mod speċjali meta wieħed jara li d-destin elettorali ta' Jason Azzopardi u ta' Carol Aquilina għad irid jiġi deċiż. Minkejja dan il-gazzetta kulħadd innotat li Azzopardi u Aquilina qatt ma kienu l-heavyweights tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt jekk wieħed iħares lejn l-istatistika, fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 bejniethom Azzopardi u Aquilina kienu kisbu l-ewwel preferenza ta' 3607 votanti biss u dan minkejja li bejniethom ħarġu fuq 3 distretti differenti. Meta wieħed imbagħad jikkunsidra l-Blue Heroes kollha li kkontestaw l-elezzjoni ġenerali tal-2017, isib li flimkien dawn kienu ġabu 66,318 il-vot, jew kważi nofs il-vot nazzjonalista kollu. Fl-elezzjoni ta' din is-sena, il-fazzjoni tal-Blue Heroes kisbu 26,754 vot, iżda dan it-tnaqqis tinnota il-gazzetta huwa dovuta l-4 ex-membri parlamentari li din is-sena ma kkontestawx l-elezzjoni ġenerali u li kien hemm minnhom irtiraw il-kandidatura fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali. Jekk wieħed ineħħi għal kollox il-kontribut ta' dawn il-kandidati, fl-2017 din il-fazzjoni tkun kisbet 36,643 vot, ġifieri 27% tal-vot nazzjonalista. Il-gazzetta kulħadd xorta waħda nnotat li hemm differenza ta' 10,000 vot bejn ir-riżultat ta' din is-sena u dak tal-2017 mingħajr il-kontribut ta' 4 kandidati partikolari. Il-kulħadd qalet li dan it-tnaqqis huwa minħabba l-prestazzjoni katastrofika tal-ex viċi kapijiet Beppe Fenekadami, Mario De Marco u anki sa ċertu punt Chris Said. Fil-fatt jekk wieħed jeskludi lil Fenekadami, De Marco u Said b'mod inġenerali, ħafna mill-Blue Heroes kisbu riżultati aħjar din is-sena. Dan joħroġ biċ-ċar mir-riżultati li kisbu fost oħrajn Claudette Buttigieg, Kevin Kutajjar, Carol Aquilina, Ryan Kallus u Stephen Spiteri. Minkejja din iż-żieda però kienu biss Ryan Kallus u Stephen Spiteri li ġew eletti mal-ewwelat tal-voti u saħansitra minn żewġ distretti elettorali. Il-gazzetta kulħadd temmet tgħid li minkejja kollox il-fazzjoni tal-Blue Heroes kemm bħala rappreżentanti parlamentari tal-establishment li jifrex iżjed il-barra mill-partit kif ukoll dawk li poġġew lil kap nazzjonalista attwali fil-pożizzjoni tiqpa sezzjoni sinifikanti għal Partit Nazzjonalista. Apparti hekk il-kampanja elettorali ta' din is-sena ħarġet fid-der li l-Blue Heroes kapaċi jakkwistaw membri ġodda biex ikomplu jimblukkaw aktar nies milli jiksbu dominanza fil-partit ta' Bernard Grech.